Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija naqas milli jagħti spjegazzjonijiet ċari dwar kif se jħallas eluf kbar ta' euro li għandu pendenti mad-Dipartiment tat-Taxxa. Fil-programm dis-set ta' 3 filgħaxija, il-kap nazzjonalista kien mistoqsi dwar l-20 ta' eluf ta' euro li għandu pendenti mad-Dipartiment tat-Taxxa u kif se jagħmel tajjeb għalihom meta iddikjara li m'għandux sold taħt rasu. Insiba ftit diffiċli illi l-ħaddiem iħallas it-taxxa qabel jaqbad il-paga u inti għandek arretrati ta' 80,000 mad-Dipartiment tat-Taxxa. Mhumiex ta' 80,000 għax hemm 30,000 minnhom li huma multi. Multi qed nagħmel arranġament li sal-aħħar tas-sena dan ikun kollu riżolt. Mhux kwestjoni ta' diffiċli temmen u ma temmix bħala Mek għandek sol taħt rasi kif ħatħallas 80,000? Minn fejn? Is-salarji ma jippermettulikx. Biex isolvi dan id-dejn, Delija qal li se jbieħ l-isħma tiegħu f'kumpaniji u negozji li għandu bla ma semma l-valur tagħhom. Dwar l-ex deputat Jean-Pierre De Bono, Delija qal li ma kienx jaf li kien iddikjara li se jirriżenja minn assistent segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Min ikun fil-pożizzjoni ta' assistent segretarju ġenerali? Mhux ħajibqa' dan. Il-għala mhux sejba. Sa fejn nafin għandna għalli ħajirriżenja minn dik il-kariga. Ma jidhirlix għalek. Ma jidhirlix, ma nafx biha, jekk qed tgħidli xi simha di jew I mean flash news xejn di, ma nafx biha jien. L-arċevejt riżenja, l-arċevejt aħbar, ġifieri ma nafx biha b'mod assolut. Il-konfużjoni fit-tweġibiet ta' Delija kompli tispikka dwar il-koalizzjoni bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku. Skontu, klimu biss huwa fatt għax meta ħaddieħor ma jaqbilx miegħu ikun qed iħawwad jew jitfixkel. Minix aware li kien hemm programm komuni. Programm komuni. Il-programm li naf jien huwa l-programm tal-Partit Nazzjonalista. Imma kien ma hemm jidhirlix dan ġifieri il-famuż. Ma jidhirlix. Fil-fatt kien hemm sqarrija wara l-elezzjoni li kienet tajt li dawn huma parti minn l-oppożizzjoni, nafu ġara u ħajkunu mistednin fil-grupp parlamentari ġifieri. Kien hemm programm komuni is one thing. Huma parti minn qed tarġa' tfixkel. Programm komuni tfisser li il-Partit Nazzjonalista kellu l-100 punt li kien il-programm elettorali tiegħu. Ma nafx x'qed tfisser għal dak. Għax dak ma jidhirlix li kien il-programm tal-PD. Madanakollu fis-sit tal-Partit Nazzjonalista għadu jidher il-programm elettorali komuni tal-hekk imsejħa Forza Nazzjonali, b'kelmtejn minn Marlin Farrugia. Mistoqsi keċċix lill-Kummissarju tal-Pulizija, il-Kap Nazzjonalista kompla fejn ħalla Simon Busuttil. Qal li l-pożizzjoni tiegħu mhix tenibbli u bħal Busuttil kompla jtenni li maħniex ngħixu f'pajjiż normali.